L-sport isaħħek fir-ruħ u fil-ġisem u jagħtik ir-regoli tal-ħajja. Dawn ta' madwari huma kollha qishom ulidi. Ex-qar Father Hilary Taliaferro waqt attività li saret fis-sena li hu għal 91 sena fejn iltaqa' mill-ġdid mal-plejers ta' snin 70, 80 u 90 li kienu parti miċ-ċentru sport edukattiv. Dak li għaddejt minnu l-sport nixtieq li kulħadd jgħaddi minnu. Għaliex iffurmani mhux biss bħala persuna, ma anke bħala saċerdot. Allura nirrakkomanda lill-ġenituri ta' tfal biex kemm jista' jkun iħajru lil uliedhom flok joqogħdu jilagħbu bil-mobile li minnu ma jitalmu xejn, jekk ma ngħidx ma jagħdux xi eżempju ħażin. Imma l-sports isaħħaħhom fir-ruħ u fil-ġisem. Father Hilary esprima tħassib dwar kif illum il-ġurnata it-tfal qed isibu ħafna affarijiet li jtelfuhom fosthom il-mobile u l-medja soċjali u ħeġġeġ il-ġenituri sabiex jeddukaw l-tfal tagħhom. Però li nedukaw l-tfal kif jużaw dan l-imbierek mobile hija ħaġa tiswilhom immens ħafna. Għaliex ma tistax tħalli dak il-mezz ta' komunikazzjoni sabiħ importanti, kemm importanti joħodlok ħajtek u taħli ħajtek kollha fuqu. It-tfal illum iridu jilagħbu u biex jikbru b'saħħithom fir-ruħ il-ġisem kif ġaħed iridu jilagħbu. Jilagħbu kull sport, ta' mhux jiena l-futbol kien l-ewwel passjoni. Però nista' nitkellem fuq kull sport, għax kull sport għandu s-sabiħ tiegħu. U esprima gratitudni tiegħu għal dawk kollha li attendew għal din l-attività organizzata minn Carlizzo fejn qal li f'91 sena metaforikament u kellu 4 tfal. Bl-ewwel wild ikun l-oratorju ta' Ħaltarxin fejn hu kiber ma' tfal li kienu jilagħbu l-futbol. It-tieni tifel kien daw in-nies kollha li hawn hawnhekk, iċ-ċentru sport edukattiv fis-snin 70, baqa' sejjer sa snin 80, u mbagħad fis-snin 80 wellit il-ħobb il-futbol, iskema ħobb il-futbol f'Taqali illi hemmhekk ukoll kien hemm kwantità kbira ta' tfal illi kienu jipprattikaw l-isport. Ir-raba' tifel u l-aħħar wieħed u daqshekk issa hija l-Millennium Chapel. Father Hilary spjega kif iċ-ċentru sport edukattiv fl-ewwel sena mindu fetaħ laqa madwar 100 persuna u sa 4 snin wara il-membri kienu tal-ewwel 400 fejn eventwalment l-sports beda jinkludi l-ġinnastika, l-atletika, il-basketball u t-tennis. Waqt din l-attività Father Hilary mill-ġdid ġie ppreżentat it-trofew tal-1983 li kien rebaħ iċ-ċentru sport edukattiv. Dan fil-waqt li Father Hilary ingħata l-arma taċ-ċentru. L-ex-plejers taw ukoll donazzjoni għal dawk it-tfal li jingħaqdu ma' nursery, però ma jkollhomx flus biżżejjed biex jixtru l-kit.